Fitmim laqa tal grupp parlamentari nazjonalista tlieta wara nof sinar, Lorenz Gonzi dikjara li għalih l iktar vot urġenti u bżonjus u għadak biex jitħlu il-mizuri tal-budget imħabra ħames xurilu. Dwar il-situazzjoni prezenti, il-deċiżjoni tal-grupp parlamentari li l-iktar vot urġenti u bżonjus bħalissa l-pajizna u il-vot dwar il-mizuri tal-budget. Il-Prem-Ministru għal li ser ikun għat l-vot dwar il-mizuri tal-budget fid-10 allura Mela l fid u neċessarju sa' 10 biex sadattant tant seduti li għanna jispiċaw id-debattiti fuq dil-liġi u fuq xie affari toħrajn, inkluz il-Special Purpose Vehicle tal-Malita, fid-10 ta' il-vot fuq din il-liġi. Min kajel fl ħarsijat Franco De Bono informa l-Prim-Ministru li l ewwel vot fil-Parlament għandu jkun dwar il-mozzjoni tal-ġustizja u l-intern, Lorenz Gonzi għamela ċara li ma jaqbilx ma' dan. Affarijiet oħrajn li huma fuq l-agenda tal-Parlament, naturalment jiġu diskussi fi ġranet oħrajn u jkun hemm il-vot eventualment, pero wara li nkunu għaddejna minn dal-vot biex jiġi stabilit ċaru tont jekk il-Gvern għandux il-maġġoranza tal-voti fil-Parlament. Waqt li grupp parlamentari kien għaddej bil-laqa Franco De Bono f'kummenti mal-medja stiden il-Prim Ministru għal dibattitu fil-pubbliku. Iżda dan il-Prim Ministru irrisponda hekk. Ir-reazzjoni tiegħek għal dak għal Franco De Bono, il-Prim Ministru. M'għandix, m'għandix reazzjoni tiegħi għadi li għadni kif spjegajtilkom. B'reazzjoni immedjata l kummenti tal-Prim Ministru Franco De Bono qal li jekk minnu l vot dwar il-miżuri tal-baġit kien tant urġenti għal Prim Ministru dan ma missux ħela l-ħin fuq dik li sejja bħala operazzjoni kċejjen jew ħa erba' ġimgħa vaganza li ħsara l Prim Ministru qed jagħmel li klassi politika hija minn dik li tsijuh l-isqof Michael Gonzi għamel l knisja f'pajjiżna. Intant, tal grupp parlamentari spikkat innu għasta tendenza mux ta' Franco De Bono izda ukolta kolta Jasmine Muliet, u Jeffrey Pulicino Orlando. Ftit tal-ħin biss, għabel ma bdit il-laqa, Jeffrey Pulicino Orlando fuq Facebook kiteb li l-attentat tal-Prem-Ministru illi jiprofa l-inevitabli mux biss għet juħloq situazzjoni umiljanti izda jimur kontra l-interess nazjonali.